Il-ħadd it-tajjeb, illum 23 ta' Marzu fit-tielet ħadd ta' Randan nilqakom għal din il-quddiesa minn Ħall Tarxin, wieħed mill-eqdem parroċċi f'Malta. Din il-Knisja ddedikata lil Marija Annunzjata oriġinarjament inbniet fi stil manjeristiku kif jiġdu l-kampnari li huma l-oriġinali. Għaddiet minn bidliet strutturali biex issa għandha stil Doriku Toskan. Il-Knisja nbniet fl-istess post fejn hemm 3 knejjes żgħar iddedikati lil San Pawl, San Luqa u San Nikola. L-artali ta' dawn it-3 knejjes tmexxew għal din il-Knisja fejn tkompliet id-devozzjoni lejn dawn it-3 qaddisin. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Arċipriet Don Christopher Ellul u Monsinjur Valent Borġ. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Qegħdin niċċelebraw it-tielet ħadd tar-Randan. Qed noqorbu lejn nofs din il-mixja li tħejjina l-lajt.
Imma llum 23 ta' Marzu inħossuna wkoll qrib festa kbira. Jumejn oħra fil-25 ta' Marzu niċċelebraw liben tal-Alla magħmul bniedem fil-ġuf ta' Marja Verġni, l-Anġlu Gabriel li ħabbrilha li hekk kellha tkun Omm Alla. U xieraq li din il-qudiesa fit-tielet ħadd tar-Randan niċċelebrawha minn hawnhekk, minn din il-parroċċa żgħira ddedikata lil dan il-misteru kbir, l-Annunzjazzjoni ta' Marja Santissima, l-Unzjata kif nafuha, li tfakkarna lil mulej fl-imħabba tiegħu għalina sar bniedem biex jifdina. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. L-inkarnazzjoni tiegħu, il-misteru tiegħu Alla li sar bniedem ikunu li jfejjaqna, li jsajvana u li għatina tama. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla kull ħniena u tjieba ġejja minnek. Inti urejtna illi s-sawm u t-talb u loti ta' karità lil foqra jagħtuna l-qawwa kontra d-dnub. Ħares fi tjieba tiegħek lejn din l-istqarrija umli taħtijietna biex aħna l-kuxjenza tagħna jtaqqalna ikollna dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, Mosè kien jira l-merħla ta' ħatnu Ġetru, qassis ta' Midjan, u ħal merħla lem fid-deżert u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej f'ħuġġiġa nar qalb l-ollieq. Mosè ħares u ra l-ollieq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mosè qal: ħanersa u nara din id-dera tal-għaġeb. Għala mhux jinħaraq l-ollieq. Il-mulej raħ riesaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-ollieq u qallu: Mosè, Mosè. U Mosè wieġeb: hawn jien. U l-mulej qallu: la tersaqx l-hawn. Neħi l-qorq minn riġlejk għax il-post li inti fuqu u art qaddisa. U s-sokta jgħidlu: jienu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè għatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu: jien ħarist u rajt id-batija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu u jien smajt il-karba tagħhom minħabba l-argużini tagħhom u għaraft l-uġieħ tagħhom. Issa nżilt biex neħlishom minn idej l-Eġizzjani u biex intellaħħom minn dik l-art u noħodhom f'art tajba u wiesa, f'art li tnixxi ħalib u għasel. Mosè reġa' wieġeb: ara, jien imur għand ulied Iżrael u ngħidilhom: Alla ta' missirietkom bagħtni għandkom. Huma jistaqsuni: x'jismu? Jien xi ngħidilhom? Alla wieġbu: jien li jien. U kompla jgħidlu: hekk jgħidilhom lill-ulied Iżrael: jiena hu bagħtni għandkom. U Alla kompla jgħidlu: hekk għandek tgħidilhom lill-ulied Iżrael: Jahweh, Alla ta' missirietkom, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob bagħtni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Il-kelma tal-mulej inroddu ħar lill-Alla. Ħanin u twajjeb il-mulej
Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirkek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħliena. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U għarraf lil Mosè l-ħsieb tiegħu l-emejjew tiegħu lill-ulied Iżrael. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej idum ma jadab u kollu modrija. Daqskemm huma smewwiet il-fuq mill-art, ekkiet jubitu ma' min jibża minnu. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Għani mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu il-Korintin. Ma rridkomx ma tkunux tafu, ħuti, li missirijietna il-kol kienu taħt isħaba, il-kol qasmu l-baħar, il-kol kienu mabda f'Mosè fis-sħaba u fil-baħar, il-kol kielu mill-istess ikel spiritwali, xorbu tassew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom. U din il-blata kienet Kristu. Madankollu il-biċċa l-kbira minnhom dil-qalla ma ġbuħx għax il-kol waqgħu mejta fid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nxenqux għal ħwejjeġ żiena bħalma xenqu huma. Anqas ma għandkom gegru kif għamlu xi ħud minnhom u eridhom il-qirriet. Dan kollu ġralhom b'eżempju u nkiteb bit-twieddieba għalina li fuqna wasal it-tmiem iż-żminijiet. Miederlu li hu wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil-Alla. Indmu, jgħid il-mulej, għax is-salta ta' smewwiet waslet. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċju tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: Taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed mitinbin mill-Galilin l-oħra biex sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Sinwam u qatilhom. Taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra ta' tin imħawla fl-għalqa, ma rifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: Ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra ta' tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Iżda dak wieġbu: Int ħallija, Sinjur, għal din is-sena,
Sema nasqilha madwar u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. Din is-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa tatina ftit il-mod kif Ġesu jaħseb fuq dak li qed jiġri madwaru. U jirreferi għal żewġ traġedji ta' żmienu. Vendikazzjoni vjolenta ta' Pilatu li meta xi nies mill-Galilija għamlu rvel jordna il-qtil tagħhom bi vjolenza kbira, Ġesu juża din l-espressjoni qawwija u ħallat demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. X'aktarx qabduhom u qatluhom waqt li kienu qed joffru sagrifiċċju lill-Alla, imma kienu x'aktarx mill-setta taż-Żeloti, setta li kienet tirvella kontra l-ħakma Rumana. Il-Messija ħafna minnhom kienu jaħsbu se jkun dak li jeħlishom mill-ħakma tar-Rumani. U Ġesu stess isir vittma tal-ħruxija Rumana meta sħabu l-Lut jagħtuh f'idejn l-istess Pilatu u Pilatu jordna li jsalbuh. Ġesu jaf fuq min qed jitkellem u fuq xiex qiegħed jitkellem. U jsemmi wkoll episodju ieħor, torri f'Siloe, mhux il-bot, li jaqa' fuq vittmi innoċenti, Ġesu jsemmi 18 ruħ, jaqa' fuqhom dan it-torri joqtolhom. Donnek qiegħed tara l-aħbarijiet f'kull epoka. Illum għandna l-fortuna u l-isfortuna li nsiru nafu bit-traġedji madwar id-dinja immedjatament. U Ġesu qed jipprova jagħmel xi ħaġa importanti ħafna. Qed jipprova jsaffi l-mentalità li meta jiġrilek xi ħaġa ħażina għax ikun ħaqek. Di kienet il-mentalità komuni fi żmienu, kultant nużawha wkoll b'kattiverja ma' xulxin. Ħaqqu. U l-mulej qed jgħidilna iqfu. Qabel tiġġudikaw lil xulxin b'mod aħrax. Ftakru li l-kol kemm intom għandhom bżonn teżaminaw qalbkom u tikkonvertu. Għax jekk mhux bit-traġedja jasal it-tmiem tagħna il-koll u rridu nagħtu kont. It-tieni parti tal-Vanġelu tal-lum Ġesu ma jitkellimx fuq il-kronaka, fuq dak li qed jiġri madwaru, li llum forsi narawhom fuq il-medja u nkella fuq il-ħabarijiet, imma qed jieħu eżempju mill-agrikoltura kif kien iħobb jagħmel. Ġesu juża l-eżempji li n-nies jifhmu mal-ewwel. U l-koll kemm nafu għaliex aħna wkoll qegħdin fil-Mediterran bħalma kunu kemm hija għażiża s-siġra tat-tin li tagħti frott ħelu. Ġesu diversi drabi jirreferi għal din is-siġra. Fosthom meta jgħidilna m'intomx kapaċi tindunaw li ġej is-sajf intom li taraw is-siġra tat-tin qed tarmi u tgħidu dalwaqt ġej is-sajf. M'intomx kapaċi tindunaw bis-sinjali ta' żminijiet. Id-darba juża s-siġra tat-tin biex jagħtina stedina u tagħlima. L-ewwel nett l-imbirka siġra tat-tin sena wara l-oħra lil dan is-sit ma tagħtihx frotta waħda.
Irridu nammiraw il-paċenzja tas-sit. Għalli Ġesu jgħid li s-sit stenna li jkollu xi ftit tin, xi ftit frott għal sena, sentejn, 3. Irridu nammettu li dan is-sit diġà kellu paċenzja kbira. Him minnhom ma ngħidx li qabżitlu imma tilif għall-paċenzja. U l-bidju tiegħu qallu isma' ħija di mhux aħjar naqlawha qiegħda tkitt l-art, mhux tagħti xejn. Minu dan il-bidwi li l-sit jgħidlu Sinjur għatija ċans. Il-qaddisin li talbu fuq din is-silta tal-Vanġelu ħafna drabi jassoċjaw dan il-bidwi ma' Ġesu stess. Ġesu lill-missier jgħidlu għatihom ċans. Se nagħmel waqt li qed tagħtihom ċans? Ħallija Sinjur għal din is-sena jgħidlu. Sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha bnejn tagħmel il-frott. Jekk le, aqlaħħa. Ħanifhmu ftit is-sinifikat profond ta' din il-kelma ta' dan il-bidwi li l-sit paċenzjuż jitolbu jkun naqriżjed paċenzjuż. Dan il-bidwi li l-qaddisin kienu jifhmu u Ġesu stess. Ħanasqilha madwarha. San Ambroċ qaddis Isqofaref ta' Milan li konverta mbagħad bil-predikazzjoni tiegħu u għammet lil Santu Wistin kien jgħid li meta tażaq inti tittuża naqra forza fuq il-ħamrija, trid tqallibha. U din hija dak kollu li jiġri fil-ħajja li ma joġobniex. Il-mart, xi aħbar ħażina, il-kalunja ta' xi ħadd, il-malafama, affarijiet li jumiljawk, li jweġġok. U inti lill-Alla ieqaf u għejdlu jaqgħu qed tażaq li l-għalqa, qed tażaq li biex is-siġra tiegħi tagħmel il-frott. Għax il-proċess li tażaq il-qaddisin kienu jifhmuh bħala dak kollu li fil-ħajja joqrosna, jirritana, iġanna mbagħtu, imma warajh hemm il-providenza t'Alla li hija mħabba. B'xi mod daw l-affarijiet iġibuk f'sensik. Taraf min huma l-veru ħbieb. Taraf il-ħajja u l-fruwa tagħha. Taraf min iħobbok tassew. U allura dak il-mument tal-għasqa tal-ħamrija ta' madwar is-siġra tiegħek għalkemm iweġġek huwa għażiż. U mbagħad il-bidwi jgħidlu wkoll nagħtiha d-demel, il-nutriment. Qaddis Malti San George Preka li kienu ħobb jiġi hawn jitlob quddiem il-kwadru tal-Galjardi li rrestawrejtu milux u li tantu sabiħ għax Don George kellu devozzjoni kbira lejn il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-iben Alla magħmul bniedem. U dan il-kwadru sabiħ tal-Anġu Gabriel li ħabba il-Marija li kellha tkun Omm Alla kien tant tal-qalbu. Darba minnhom jirrakkonta, kien iħobb jirrakkonta ħafna din l-istorja Don George. Madwar l-1910 kien għaddej meħdejn is-salib tal-Marsa. Għadu hemm sal-lum. Illum fost ħafna toroq wisajn, imma l-grazzja t'Alla ħallew hemm madwar roundabout. Intu sejl l-belt minn hawnhekk ikun fuq in-naħa tal-lemin tiegħek. U ġej raħal ġdid lejn dawn in-naħat, Don George jilmaħ tifel ta' 12 sena
jimbotta karretta kbira bid-demel. U jgħid imma dan it-tifel ċkejken kif se jġorra, kif se jimbutta. Minnhom dan it-tifel lil dan is-saċerdot li bes bis-suttana bil-kappell dak iż-żmien jgħidlu ħares leħ u jgħidlu għatini l-għajnuna. Għatini l-għajnuna. U Don George ma ħasibix darbtej. Mettidu biex jgħin lil dan it-tifel jimbotta dan il-karru kbir mimli demel. U Don George kienu ħobb jgħid, malli mettejtidi biex ngħinu biex nimbotta miegħu il-karretta jisparixxi. U fil-qalb tiegħi niżel ferħ kbir u paċi kbira. U baqa' jaħseb. U fehem li l-mulej Ġesu ta' 12 sena tifel, ta' 12 sena Ġesu beda jgħallem u jinterroga lill-qassisin il-kbar fit-tempju, lill-orrief. Il-mulej kienet jgħidlu ejni li l-Knisja tiegħi nagħtiha in-nutriment. Li s-siġra li għall-Knisja u l-poplu tiegħi għandhom bżonn it-tagħlim. Ejni biex inwaslilhom it-tagħlim tal-ħajja. Mela għandek li masqa li tweġġek imma tagħtik l-arja bidu ġdid fil-ħamrija imbatma u għandek in-nutriment. San Ambroġ ukoll jikkonferma li dan id-demel huwa it-tagħlim, il-kelma ta' Alla. Għalhekk ħaġa sabiħa li l-opportunitajiet li jkollna fir-Randan li nieħdu paċenzja u li nitgħallmu nifhmu li huma opportunità tad-deb biex nikbru, nimmaturaw u nagħmlu l-frott. Jina nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u għamma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu il-grazzja li jkollna l-paċenzja u tagħlim. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamel mulej li s-siġra tat-tin ħelu li ntħawwilt fil-Knisja tagħmel il-frott fi żmienha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nirringrazzjaw il-Alla tal-aħbarijiet tajba lil Papa u ftit aħjar. Illum f'nofsinhar se jittawwal mit-tieqa tal-isptar biex isellmilna u llejla stess jirritorna l-Vatikan. Ejju nitolbu għalih biex il-mulejja tih saħħa, paċenzja u spiritu
ta' umorizmu tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja l-aħwa. Tant ebusija tal-qalb li qed tħalli vittmi innoċenti. Il-mulej irrattab il-qlub jibsa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmunej minn id-deħ is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dnubietna, għajna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għalina. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira.
sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int ta' kull sena lil fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnattfu fruhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għajt biex bħeġġa akbar jagħtu lilek qima kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna f'loli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna f'loli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isilu għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbuk tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Kija sadna l-qawa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mew tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeja.
Nitolbu. Ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għaddu moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bikel spiritwali. Fiċċo kontana nitolbuk biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru inwettquh bl-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-parroċċa ta' Ħaltarxin li laqatna llum, nirringrazzja lill-Arċipriet Father Chris, il-Monsinjur Dun Valent, tal-li konċelebraw miegħi. Nawguralkom minn issa il-festa tajba nhar it-tlieta. Ma hija festa ta' kull wieħed waħda minna li fiha nfakru li bentalla li sar bniedem ikun ħaġa sabiħa wkoll qed nappella lil kull qiegħed jismani anke fuq TVM biex min nista' nhar it-tlieta nipparteċipaw fil-quddies fil-parroċċi tagħna. Dakinhar ngħidu l-kredu għal xi solennità u bħalma nagħmlu fil-miliet meta nfakru li l-bentalla sar bniedem ninżlu għall-kubtejna. Peress li hija festa kbira l-Knisja dakinhar ma nsumux, anzi xi ħaġa tal-ħelu nistgħu noħduha għadu nuru glorja tal-Lunzjata, ħalli għalikom in-nies ta' Ħaltarxin b'mod speċjali. U anke ta' Ħalbalzan. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem din l-quddiesa fit-tielet ħadd ta' Randan mill-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata f'Ħaltarxin. Nixtiequ nistidnukom biex nhar il-ġimgħa 28 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Scicluna li se jmexxi pellegrinaġġ bl-istatwa ta' Redentur matul it-toroq tal-Isla. Wara jiċċelebra quddiesa fil-Bażilika ta' Marija Bambina. Grazzi tal-li naqgħadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.